Żgur li wieħed mill-pilastri importanti anka tal-politika tagħna huwa l-attenzjoni rridu nagħtu għall-edukazzjoni sħiħa holistika ta' kull persuna. Ħalli anka mhux biss il-persuna jkollha ċans li tavvanza fil-qasam edukattiv imma wkoll fid-dinja tax-xogħol is-social skills, imma anka l-skills l-oħrajn kollha meħtieġa. Il-persuni illi kollhom dawn id-diffikultajiet imbagħad aħna rridu aw impenjati biex nsibu modi kif nistgħu verament ngħinuhom anke huma javvanzaw. Għax għalina kulħadd irid javvanza. Kien dan il-messaġġ illi wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Meta s-sibt wara nofsinhar akkumpanjat minn martu Emery Grech attenda għas-seba' attività ta' Coffee with Us organizzata minn Down Syndrome Association Malta b'fondi tal-Unjoni Ewropea. Matul din l-attività Bernard Grech kellu l-opportunità li jitkellem mal-membri ta' din l-assoċjazzjoni. Li bħal kulħadd għandhom sfidi u abbiltajiet differenti. U esprima wkoll il-pjaċir tiegħu li kellu ċans jisma' l-ħolm u l-aspirazzjonijiet differenti ta' dawn il-membri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żied jgħid li opportunitajiet bħal dawn iservu mhux biss biex jitqajjem għarfien dwar l-abbiltajiet ta' dawn il-persuni, imma anka sabiex huma jkollhom iċ-ċans li jiżviluppaw b'mod holistiku. Il-ħaddiema kollha li kienu qed iservu n-numru differenti ta' ikellu xorb waqdin l-attività kienu persuni li għandhom il-kundizzjoni ta' Down syndrome. Lan ta' dan il-proġett huwa li l-membri kollha jkunu preparati għad-dinja tax-xogħol, kif ukoll biex min iħaddem ikun jista' jara biċ-ċar kif dawn il-persuni b'abbiltajiet differenti huma kapaċi jaħdmu. Proġett li fuq kollox u wieħed ta' divertiment għal dawk kollha li jattendu, kif spjegawna Karla u Jordan. Jina li l-attività per ħob inqassam xi affarijiet lin-nies ukoll fej jitlu ikel u affarijiet oħra. Jina mill Coffee with Us ma' Karla u Elik u Karl u nagħmlu One Direction. Nagħmlu kulħadd. Biħe kafe, jo te, jo biħali. Għal din l-attività jista' jattendi il-pubbliku kollu, tant li numru taħbib ta' dawk li huma membri f'dan il-grupp għażlu li jattendu, bħal Katrina, tfajla ta' 18 il-sena b'aspirazzjonijiet kbar. Jiena Damur Lemkast, bħed nagħmel kors tal-ħosb awarding ħosb tal-għati. Jiena dan ikber nsir hairdresser u childcare. Prezenti wkoll għal din l-attività kien hemm Graziella Galia, ix-Shadow Minister għall-Inklużjoni u l-Volontarjat. Intant l-aħħar attività ta' dan il-proġett se titella fil-25 ta' frar u hija miftuħa għal pubbliku kollu.